Il-Vanġelu tal-lum jibda billi jsemmi żewġ dixxipli. Ir-rakkont tal-esperjenza tagħhom rajnieh f'jum il-Għid il-Kbir u aħna nafuhom bħala żewġ dixxipli ta' Emmaus. Meta jarfu lil Ġesu jirritornaw minn fejn kienu ġew, jirritornaw Ġerusalemm. U jgħidu lil 11 li kienu għarfu lil Ġesu fil-qsim tal-ħobs. Din l-espressjoni sabiħa il-qsim tal-ħobs hija l-iżjed isem antik li aħna l-insara għandna għall-Ewkaristija. Il-qsim tal-ħobs. L-esperjenza ta' dawn id-dixxipli hija li jiltaqgħu ma' Ġesu fl-esperjenza tal-Ewkaristija. Jistidnuh joqgħod magħhom, jidħol u fil-qsim tal-ħobs jarfuh. Jgħib minn qudiemhom ma jibqgħux jarawh bl-għajnejn tal-ġisem għaliex m'għandhom bżonn. Huwa magħhom. It-talba tagħhom ibqa' magħna jaqlaħilhom u jarfuh fl-Ewkaristija. Ġesu fil-Vanġelu li għadna kemm smajna jiltaqa' mal-11 Ġerusalemm. Għal-bidu jaħsbu li il-preżenza tiegħu mhix reali, jaħsbuh xi fantażma. Imma hu jinsisti għaliex tħawwadtu, għaliex dan it-tħassib kollu f'qalbkom. Araw idejja u riġlejja jiena hu. L-insistenza ta' Ġesu li l-preżenza tiegħu hija preżenza ħajja. Mhijiex preżenza virtwali li nara stampa, li nara pittura, li nara fuq it-television, qiegħed miegħi, qiegħed magħna. Isseħħ allura il-profezija ta' ismu li mhux biss Alla li salva, Jexua, Ġesu, imma wkoll Emmanuel, Alla magħna. U jinsisti li jiekol xi ħaġa magħhom. F'dan ir-rakkont l-ikel ma' Ġesu li huwa l-espressjoni tal-intimità tagħna miegħu isir importanti ħafna għaliex ir-rakkont jibda bl-esperjenza tad-dixxipli ta' Emmaus se jgħidulhom rajnieh fil-qsim tal-ħobs. U Ġesu stess preżenti fost id-dixxipli jitlobhom li jiekol xi ħaġa. Għandkom xi ħaġa tal-ikel hawn? Huma jresqulu qudiemu biċċa ħuta mixwija u ħada u kiela qudiemhom. Xi tfisser din ħaġa? Li l-irxoxt għandu ħerqa li l-preżenza tiegħu fostna tkun mhux biss infakra imma wkoll li ngħixuha bil-laqgħa ta' bejnietna fl-Ewkaristija, fl-ikla li hu waqqaf b'tifkira tiegħu. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. U bħalma għamel ukoll mad-dixxipli ta' Emmaus, li l-11 miġburin Ġerusalemm jiftilhom il-menti tagħhom biex jifhmu kull ma hemm miktub dwaru fl-Iskrittura. Mosè, il-profeti u s-salmi. U qalilhom hekk kien miktub li l-Messija jbati u fil-tielet jum iqum mill-imwiet. U li l-indiema l-maħfra tad-nubiet tixxandar f'ismu lil ġnus kollha, ibda minn Ġerusalemm. Intom xhieda ta' dan. Intom xhieda ta' dan. F'dan ir-rakkont għandna l-esperjenza kollha li aħna ngħixu fil-qudiesa tal-Ħadd. Għaliex aħna l-insara niltaqgħu nhar ta' Ħadd fil-knejjes tagħna, fil-parroċċi tagħna. Biex niċċelebraw li f'dan l-ewwel jum tal-ġimgħa il-Ħadd, anke bil-Malti, il-Ħadd huwa ġej minn wieħed, l-ewwel jum, għalhekk il-Ħadd. Aħna nerġgħu infakru il-ħolqien mill-ġdid
li aħna għexna f'jum lejt il-kbir. Huwa l-ewwel jum tal-ġimgħa li jfakkarna fil-ħolqien u ifakkarna fil-ħolqien mill-ġdid. L-insara minn dejjem għamlu ħilithom biex ma jitilfux il-laqa bejniethom ta' nhar ta' Ħadd. U l-elementi li għandna fil-Vanġelu tal-lum l-ispjega tal-Iskrittura li tiġi wara il-maħfra ta' dnubiet. B'xi mod l-ordni huwa l-ewwel l-Ewkaristija, mbagħad il-kelma u mbagħad il-maħfra. Aħna niċċelebrawha b'mod li l-ewwel nitolbu maħfra ta' dnubietna, nagħmluha sikwit matul il-qudiesa, imbagħad nisemgħu il-kelma, il-profeti, anke l-apostli, il-Vanġelu, il-kelma ta' Ġesu, u mbagħad niċċelebraw il-qsim il-ħobs. Il-qsim il-ħobs irid jitrasformana, jbiddilna f'xut tal-irxoxt. Intom xhieda ta' dan. Mela aħna fil-ħajja tagħna irridu nkunu xhieda tal-Ewkaristija li niċċelebraw. Billi naqsmu ħajjitna, naqsmu l-ħobs ta' ħajjitna u l-imbit ta' ħajjitna li huwa demna, id-dem ta' Ġesu ma' ħadd ieħor. Il-karità hija marbuta ħafna mal-esperjenza tal-qsim il-ħobs. Għandkom xi ħaġa tal-ikel hawn din il-mistoqsija. Ma jgħaldinniex biss Ġesu. Min jaf kemm nies ibatu l-ġuħ ipoġġulna din il-mistoqsija. Forsi mhux direttament, imma aħna nsiru nafu l-bżonn tagħhom u nisimgħu fil-qalb tagħna din il-kelma ta' Ġesu. Għandkom xi ħaġa tal-ikel hawn, għandek xi ħaġa x'tatini x'niekol u x'nixrob. Dan huwa l-istess Ġesu li jgħidilna fil-Vanġelu skont San Mattew, kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaġġ u sqejtuni. Imma fl-Ewkaristija hu stess li jagħtina x'nieklu ġismu. Hu stess li jagħtina nixorbu demmu, il-ħajja tiegħu stess. Dan il-jum tal-karità aħna ma nistgħux ninsew li l-esperjenza tal-Ewkaristija hija esperjenza ta' qadi, il-Ġesu li jagħti ħajtu għalina, imma wkoll tagħtina qawwa biex nagħtu ħajjitna lil xulxin. Biex aħna nkunu wkoll dak li kellu x-xorb li jagħti l-ħajja lid-dinja. Kemm tkun ħaġa sabiħa li aħna nirritornaw fil-knejjes tagħna kull min jista' biex niċċelebraw l-Ewkaristija, nifmu il-kelma ta' Ġesu. Intom xut ta' dan. Għalhekk is-saċerdot fl-aħħar tal-quddiesa jagħtina missjoni. Morru fil-paċi ta' Kristu. Mhux jitilqu għax sar il-ħin, mhux jitilqu għax dan l-Knisja se ta' fuq rasek, imma mur u kun xut ta' dak li ċċelebrajna. Jiena nixtieq ukoll nirringrazzja lil tant volontira li f'din l-aħħar sena għamlu dak kollu li jistgħu biex il-knejjes tagħna ikunu sejf, biex jilqgħu in-nies billi jiċċekkjaw it-temperatura, jagħmlu s-sanitizer, ipoġġu n-nies fil-postijiet assenjati ħalli jkun hemm ukoll is-social distancing. Dawn huma kollha eżiġenzi ta' dan iż-żmien tal-pandemija. Imma biex xogħol ta' ħafna nies insellem ukoll il-kappillani, lir-retturi tal-knejjes, lill-patrijiet li jieħdu ħsieb il-kunventi tagħna, ta' tant xogħol biex jilqgħu il-komunità. U f'dan il-jum tal-Ħadd fejn aħna issa għandna l-permess tal-awtoritajiet tas-saħħa li nerġgħu niltaqgħu fil-knejjes tagħna bil-protokolli miftehmin, irridu nirringrazzjaw il-Alla u nitolbuh li rrid ma nerġgħux niġu il-mument li konna niċċaħdu mill-Ewkaristija flimkien. Inħarsu l-qudiem u nitolbu għas-saħħa ta' pajjiżna biex aħna ma niċċaħdux minn xulxin u mill-grazzja u d-don tal-Ewkaristija.